Waħda mill-kelmiet l-aktar spiss li smajt f'ħajti bħala saċerdoti hija Fader itlob għalija. U min ikollu bżonn it-talb għall-familja tiegħu, min ikollu bżonn it-talb għax marit, eċċetera, eċċetera. Kemm hu sabiħ it-talb ta' interċessjoni. Meta aħna nitolbu mhux tant tal-bżonnijiet tagħna, imma l-bżonnijiet ta' ħutna il-bnedmin. Inselmilkom u nistedinkom għal 256 riflessjoni 3 minuti mal-Patri. Interessanti li fl-ewwel qari tal-liturġija ta' dan il-ħadd ta' 29 ħadd ta' matul is-sena għandna xena sabiħa immens ta' Mosè li jitla fuq l-olja, mejjun minn Aron u Ħur, u jitla fuq l-olja biex jitlob lill-Alla biex il-poplu tiegħu jirbaħ battalja kontra Amalek. Mosè jolli jdeħ fit-talb. U kull darba li jolli jdeħ fit-talb jinterċedi għal poplu tiegħu, il-poplu jirbaħ. Meta kien jgħajja, il-poplu kien jitlef. Aron u Ħur jollulu jdeħ biex ikompli jitlob u jidħol għal poplu tiegħu. Talba ta' interċessjoni għal poplu nistgħu ngħidu magħmula bil-fidi. Il-parabola tal-Vanġelu tal-armla f'ira li tinsisti ma' mħallef korrott biex jagħmlilha ġustizzja, Ġesu jinqeda biha biex jurina l-importanza, il-ħtieġa li nitolbu dejjem u li nitolbu bil-fidi. Aħna nersqu lejn Alla għax huwa missier u għalhekk nitolbuh Alla li jkun jaf diġà x'ikonna bżonn, imma Ġesu jitlobna biex b'att ta' fiduċja sħiħ fl-imħabba tal-missier aħna nollu jdejna bħal Mosè u nitolbu bil-fidi għalina imma anki għal bżonnijiet ta' ħaddieħor. Bil-parabola ċkejkna Ġesu jallimna li nkunu perseveranti fit-talb, indejqu biex ngħidlek lill-Alla bit-talb tagħna, mhux tant biex indawruh għar-rida tagħna, imma biex bil-fidi li nesprimu bit-talb tagħna nuru li qed niftħu qalbna għal dak kollu li Alla jrid minna. Nitolbu biex jiftħilna għajnejna bit-talb tagħna biex naraw ġrajietna u ġrajiet ħaddieħor fid-dawl tal-fidi bil-mod kif jarahom Alla l-imbierek. Ġesu jagħlaq billi jgħid, anzi jistaqsi, meta l-mulej jerġa' jiġi se jsib fidi fuq l-art? Kattar fina il-fidi mulej. Għallimna nitolbu u għaliex le. Għallimna nitolbu dejjem bil-fidi anki għal ħutna l-bnedmi. Inselmilkom u l-mulej jagħtikom is-sliem tiegħu.